Il-kumpanija Go nedit fond ta' €2 miljun sabiex tgħin kumpaniji żgħar li għadhom fil-bidu tagħhom biex jibdew joperaw fil-qasam tat-teknoloġija, fosthom dak tal-intelligenza artifiċjali. Il-fond se jservi ta' għajnuna għal dawn il-kumpaniji li għadhom qegħdin jidentifikaw modi biex jimplementaw proġetti diġitali marbuta ma' teknoloġiji ġodda. Is-senior manager fil-kumpanija Go, Stephen Briffa, li qed imexxi l-proġetti ta' Go Ventures, spjega kif se jaħdem il-fond. Però importanti ħafna wkoll huwa li l-startups inħajruhom, ġifieri min ikun irid jinvesti f'kumpanija fit-teknoloġija nħajruh billi ninvestu fih u ngħinuh biex jikber u eventwalment f'Malta jkun hawn kemm jista' jkun minnhom minn dawn il-kumpaniji. Barra għajnuna finanzjarja l-kumpanija se toffri l-esperjenza teknika li għandha, kif ukoll post minn fejn dawn il-kumpaniji żgħar ikunu jistgħu joperaw f'uffiċini f'Birkirkara. Se noffru wkoll post fejn wieħed jista' jaħdem, jiġifieri uffiċini li huma ekwipaġġjati bis-servizzi tat telekomunikazzjoni tagħna. Se nofrulhom għajnuna wkoll, expertise li għandna fil-kumpanija u possibilment ukoll aċċess għas swieq kemm tagħna għaliex aħna ovvjament għandna iktar minn nofs miljun konnessjoni ta' telekomunikazzjoni f'Malta u anke possibilment barra minn Malta. Il-kap eżekuttiv tal-kumpanija Go, Nikhil Patil, qal li l-kumpanija kienet tissegwi mill-qrib numru ta' ideat u beda diskussjonijiet dwar uħud mill-proġetti ta' interess. Qal li Malta toffri qatt ta' servizzi lil kumpaniji żgħar, iżda jħabtu wiċċhom ma' problema biex isibu sorsi lokali ta' finanzjament u investiment. Is-Segretarju Parlamentari għall-Ekonomija Diġitali u l-Innovazzjoni Silvio Xkembri qal li huwa essenzjali li s-settur privat isir protagonist biex jiġbed talent barrani waqt li jgħin biex ikabbar u jissaħħaħ it-talent lokali. U l-fatt li s-settur privat issa jemmen bi sħiħ fil-politika tal-Gvern u lest li joffri flus minn tiegħu, jiġifieri l-Go qed toffri €2 miljun għall-ewwel snin sabiex tgħin kumpaniji privati Maltin li għandhom idea jridu jiżviluppawha, dik ovvjament komplettina kuraġġ li issa l-politika tal-Gvern qiegħda wkoll tiġi mħaddna fuq livell anke privat. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.